Il-proġett ta' Triq San Lawrence fil-Birgu huwa wieħed minn dawk il-proġetti li Gvern Nazzjonalista ilu mis-sena 2005 jitfa' fil-ġemp, tant li s-saga ta' din it-triq issemmiet diversi drabi fil-Parlament fil-passat. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-istess triq il-Ministru Joe Mizzi qal li l-ispinta tal-proġetti fil-Kottonera hija konformi mal-weda elettorali ta' dan il-Gvern sabiex iż-żona tal-Kottonera u tal-madwar tiġi riġenerata. Joe Mizzi tenna li mhuwiex se jittollera sitwazzjonijiet simili fejn proġetti jitħallew fuq l-iskaffa għaliex dawn qed iwasslu għall-inkonvenjent għar-residenti u l-pubbliku. Sabiex sitwazzjoni simili tiġi evitata u sabiex it-time frames ikunu mħarsa, il-Ministru Mizzi ħabbar li se jkun hemm kummissjoni li tieħu ħsieb il-koordinazzjoni tat-toroq. Ħabbar li kemm ilu fil-Gvern f'dawn l-aħħar 3 xhur, il-Gvern tiġa lesta 30 triq. Dan minn barra li bdew studji fuq proġetti ta' toroq arterjali sabiex jittaffa traffiku. Huwa enfasizza l-importanza ta' sigurtà fit-toroq biex kemm jista' jkun jiġu evitati inċidenti ta' traffiku. Fuq il-safety aħna fil-fatt għamna Road Safety Strategy, dokument ta' ġelestajnieh, dan f'dan il-perjodu ta' kemm mid-ġurnata mhux snin. Issa ovvjament se jkun hemm council għatta posta biex jmexxi l-qudiem u mmexxu l-qudiem l-affarijiet. Mistoqsi dwar il-proċess tal-konsultazzjoni mal-pubbliku, il-Ministru Joe Mizzi qal li ammont sostanzjali ta' suġġerimenti li tresqu mill-pubbliku diġà ġew analizzati u jinsabu fil-proċess ta' implementazzjoni. Għandha jkun hemm sistema fej il-ċittadin iwassal l-ment b'mod direttament ħalli jittieħdu passi. Waħda mill-affarijiet li qed nagħmlu li kif kont ħabbart jiena li se jkun hemm kumitat unit ħanitek biex jara fejn il-maintenance li jdu jsiru f'ħofor tat-toroq bħal daw, mela inti qed tinvolvi wkoll iċ-ċittadin. U ċ-ċittadin indirettament qed jikkritika ukoll qed iħoss li qed jikkritika l-affarijiet li mhux tajbin, u mbagħad minn responsabbli jieħu passax ma ħalli dik il-kritika hemmhekk. U għalhekk jiena nemmen ħafna u aħna l-priorità li nagħtu illi nisimgħu lin-nies, nitkellmu man-nies. Permezz ta' sistema ġdida ta' analiżi tal-ilmenti tal-pubbliku, il-Ministru Mizzi esprima t-tama l-nuqqasijiet li jeżistu bħalissa fis-sistema tat trasport u l-infrastruttura jiġu solvuti kemm jista' jkun malajr.